Sewwieq ta' mutur weġġa' gravi wara li kien involut f'inċident ta' traffiku fi triq l-imġar fejn sielem ħabta bejn mutur tal-għamla Suzuki u Mitsubishi Pickup tal-lewn abjad. Il-pickup kien missuq minn raġel ta' 35 sena mix-xara filwaqt li l-mutur kien missuq minn raġel ta' 43 sena minn Nadur miegħu kellu rikeb żagħżugħ minn Nadur stess. Konsegwenza tal-ħabta żewġ vetturi oħra tat-tip Toyota u Alfa Romeo ukoll ġarbu xi ħsarat. Il-Pulizija kkonfermaw li s-sewwieq tal-mutur weġġa' gravi u ttieħed l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex permezz ta' ambulanza. Jirriżulta wkoll li l-passiġġier li għandu 19-il sena u li kien qiegħed fuq l-istess mutur weġġa' ħafif. L-inċident seħħ għal-ħabta ta' 9 ta' filgħodu. Fil-post assistew membri tal-Pulizija li waslu sabiex jinvestigaw x'kienu ċ-ċirkustanzi li kkaġunaw dan l-inċident filwaqt li t-triq kellha tingħalaq għal xi ħin. Il-Maġistrat Bridget Sultana qed tmexxi inkjesta. Din ir-rotta li mill-port tal-Imġar twassal lejn ix-Xewkija hija waħda li għal snin twal baqgħet sinonima ma' inċidenti koroħ uħud minnhom fatali. Iżda minkejja l-appelli kontinwi anke mill-Kunsill Lokali ta' Għajnsielem, il-Gvern ftit li xejn ħa miżuri biex tiżdied is-sigurtà f'din it-triq ewlenija li kuljum tintuża minn il-wuf ta' sewwieqa. Fil-fatt wara dan l-aħħar inċident, is-Sindku ta' Għajnsielem Kevin Kawki fakkar kif l-istatistika titkellem wieħedha iżda xorta jibqa' ma jsir xejn u semma l-bżonn ta' speed cameras, plastic bollards u miżuri oħra skont kif meħtieġ fi triq l-imġar u toroq prinċipali oħrajn.